Illum laqna fil-garax tiegħu Mario Brincat bniedem li għandu passjoni enormi għall-Alfa Romeo. Fil-fatt il-garax tiegħu huwa nuża l-kelma Ingliża shrine lejn id-ditta. Biss din il-passjoni kbira għall-Alfa minn dejjem Mario. Minn dejjem kienet jiena bażikament twilit fl-Alfa għax ħija kien mekkanik tal-Alfa li huwa ikbar minni sewwa kien ġa beda. Allura kif bdejt nitfarfar. Kull karozza li ġibi għad-dar, biex jiekol fl-offsinar, tista' tgħid bl-arma tal-Alfa fin-nofs. Għandek dak il-perjodu. Nilab money steering bl-arma tal-Alfa fin-nofs, assista jkun ma tagħmilx impressjon fuqek. Mbagħad xina laqt 18 eżatt, xtrajt waħda bħal din eżatt li kienet silver. L-ewwel karozza tiegħek mill-ewwel Alfa sportiva. U wara tant snin erġajt xtrajt oħra u li bħalissa ġifieri il-pupa tiegħi ħana jgħidu hekk. Biss Mario mhux karozzi biss, innotajt anke mill-kollezzjonijiet li għandek. Ħafna affarijiet relatati, l-aqwa li għandhom il-branding, il-logo tal-Alfa. Frixken tal-inbit, modelli tal-karozzi. Biss bil-coaches, bit-trakkijiet, bil-vannijiet kollha li hemm in komuni dak kollha Alfa Romeo, xe? Fa' Formula 1 kollox Alfa. Kollha Alfa. Ġifieri turi wkoll kemm fil-passat l-Alfa Romeo sperimentat u varjat. Trucks kellhom u tractors u wara l-gwerra kollox kienu jagħmlu. Kont qed turini anke magna tal-ħjata, ħaġa tal-modija. Ridab, wara l-gwerra nassumi. Sekkem raġaw il-ribildija u il-fabrika u jiproduċu affarijiet. Kienu mkissrin bil-gwerra u l-affarijiet. Lima tara l-iktar periodu ta' suċċess għall-Alfa Romeo? Late 20s u early 30s, qabel ma bdew deħlin dawk il-Ġermaniżi bil-Magdi daqsix. Kienu rebħu ħafna l-Eman u affarijietek, kienu suċċess bil. Mbagħad is-60s raġaw ħadu dik il-spinta bil-GTA. U naqa 70s ukoll bil-single seaters ukoll. Mara, allura inti tattribwixxi suċċess ta' ditta Alfa Romeo ma' suċċessi li kellhom fit-tlielaq? Jiena għalija hija ħafna importanti tat-tlielaq għax huma stess kienu għamlu riklam fit-30s li kien bit-Taljan propja, però bl-Ingliż xi ħaġa hekk kien win races on Sunday, sell cars on Monday. Bis-suċċess li kienu għamlu fil-weekend mbagħad matul il-ġemgħa nies jiġu. Bħala brand huma kellhom ħafna ups and downs u anke kienu għax jifallu reġgħu qamu fuq sajhom u ħafna affarijiet ġifieri bħal kulħadd bażikament ġrat il-ħadd ieħor ukoll. Imma speċi anke tmur il-mużew tara dak ix-shape tagħhom huma xi ħaġa, il-heritage tax-shapes tagħhom huma xi ħaġa li fil-fatt semmejt ix-xejb fuq dik kont ħanaqbad lek vera importanti tlielaq imma għalija jekk issemmi li Alfa Romeo mill-ewwel karozza li qatt bnew sal-iktar waħda riċenti l-istajling tagħhom l-eleganza barra u ġewwa għax għandhom focus kbir fuq ġewwa tal-karozzi wkoll. Jiena forsi dik l-iktar ħaġa li qatt affaxxinatni. U kienu avant-garde ħafna fej per-każu ħadd ieħor 3-gear u 4-gear u ma kienu 5 u ħafna affarijiet u anke teknoloġikament dejjem kienu avanzati. Bil-twin overhead camshafts mil-50s u dal-affarijiet u disc brakes fuq l-erba' roti għas kienet tistemma dak iż-żmien ħlif veri top-end cars. Biss ħa niġu għar-raġuni vera li ntqajna llum, Mario, inti meta kellek 18 l-ewwel karozza li xtrajt kienet simili għal di. Ovvjament, il-ċirkostanzi tal-ħajja ġelu li eventualment kellek dbieħħa, biss illum erġajt mort għal-roots automobilistiċi tiegħek. Din wara ħafna żmien naħseb biex insib waħda sew, ġifieri meta bdejt infittex għamilt bażikament xi sena u nofs infittex waħda kif xtaqt jiena. Irnex li nsib di u xtrajt ta' 2010 u bat nilab magħha biex nerġa' nġiba kif xtaqt. Għamilt fuq 3 snin għaddej u l-prodott finali u għalijiet tara qoddimek. Mela jiena la rrid nimpressjona għall-fista għażilt karozza oħra forsi interessanti biex niġi qoddimek għax kont naf li jekk ħanuża xi brand oħra tħares li daqsxejn bikra. Biex li nissuġġerixxi huwa neħdu żewġ karozzi imorru post b'xeneġġatura sabiħa barra fix-xemx u nitkellmu daqsxejn iktar dettall fuq ir-restawr li għamilt mar. Bla dubju meta ġi biex jażel il-vettura klassika biex jirrestawra u jos, Mario għażel Alfa Romeo. Biss li nixtieq insaqsik huwa liema mudell.
jina dejjem kelli għall-qalb il-GT fil-bidu tas-sebajniet u anka fl-aħħar tas-sittiniet kienet suċċess kbir dil-karozza fit-tlieqa u hekk. Mbagħad ħija beda jkellu minnhom speċi minn dukonżajr niġru biha u kellu anka GTA kien isuq biha fil-Hill Climbs u anki taqali dak iż-żmien. Dejjem servit ta' ispirazzjoni. U ta' 17 kont ġab bdejt naħseb biex nixtri waħda u fil-fatt sakemm għalaq 18 ġibt il-liċenzja kienet ġaqja dandi. Ġa kellek waħda minnha? Żgur. L-ewwel karozza. L-ewwel karozza bil-fors ġirid tkun. U wara ġifieri wara ħafna żmien wara li erġajt ħajjart biex nixtri oħra. Dik kont biħejta l-oriġinali. Biħejta, eħe, kont biħejta. U xrajt waħda fit 2010 lokalment ġifieri. Lokalment. Fil-kondizzjoni li? Le, mhux eżattament. Ma kienx daqshekk. Imkabra, ma xorta dorta kollha biex xina kollox jista' jkun eżatt. Fittix l-istorja tal-modell inti għad li ħareġ l-Ingilterra u xek l-ewwel darba. Ħareġ l-Ingilterra sari. Eżattament nafta min kienet għax skopriet kombinazzjoni, però xintlabtom xi dettalji l-Alfa Romeo UK ma setawx ħabba l-data protection u hekk ġifieri u għandi indikazzjoni li kienet Luxembourg kan xi kellu azzjonist. U qabel ma ġiet Malta fit 2007 u fit 2010 xtrajta jiena. Mario, kif ippjanajtu r-restawr? Xej, kombinazzjoni jien kien ilu jberren li nibdija, għax ma bdejx mill-ewwel ġurnata, però darba mort għand wieħed ġifieri fejn naħdem li jatlu biex jiċċekkja li x'imkien u beda jara li x'hemm taħt iż-żebgħa u hekk. U minn naqra qatlu qbaddej u spiċċajna minnija kollha. Ma kienx l-intenzjoni nagħmilha kollha dak il-ħin. Just kem neħħi naqra sakemm eventually nagħmel il-proġett kollu. Imma minn hemm dik in-naqra komplejta kollha mbagħad. Alla kienet nofsa żarmata mela ma jtażwel niqbaddej u ma narġax narma kollox nerġa' nżarmhom sen oħra jew senti oħra. Meta żarmajtu kellek sorpriżi koroħ jew ma tantx. Xi naqra ssib bil-fors u ssib x'tagħmel, ġifieri mhix sorpriża as such. Titqis li dija għandha 50 sena magħluqin. U ma jistax ikun kollox issib kif suppost. Body structure kien hemm xi panels li kellek tibdel per każ? Mhux fl-structure issaġ, imma l-qiegħ huwa parti kbira mill-structure aħe bdiltu kollu, l-art ta' ġewwa qed ngħid, mhux bħala xażi, għax ix-xażi monokok di. U barra kelli nibdel il-faċċata ta' wara u l-qxur tal-bibin u biċċa żgħira mill-faċċata ta' quddiem. Innotajt il-perfezzjoni li daħlet fil-restawr, għajmin jekk tara per każu l-ispazju tal-biba naħseb baqas oriġinarjament ma kienet toħroġ. Hekk kienu jkunu. Jien li għamilt sibt ġiti li waħda ġenwina ġifieri u kejjilta biċċa triplej, bdejt insib biċċa triplej xxuna u tajta tal-gap tal-ftuħijiet. U mbagħad tajtu għat-tellar u għatlu biex jagħmilhom li ġifieri daqsa ħalli jkun kif suppost kien ikunu sewwa. Mechanically kellha bżonn xogħol? Le, ta' bħala magna naqra l-Webers kull ma missejna ġifieri jagħmilhom kit ġdid u hekk fija bħala magna u differation u hekk xejn ma missejna gearbox u hekk le. L-ispray l-iktar ħaġa viżiva u nista' ngħid li suċċess kbir ukoll. L-spray domna biex għazilna l-kulura xem ħafna ta' 60s kuluri homor kolla jisimum Alfa Rosso 501 imma ħafna tipo kelli xi 6 samples biss. Speċjalment jekk tord nummant ditti differenti avarjaw ukoll. Plus li huma ukoll kellhom differenti l-Alfa dak iż-żmien. Mbagħad xi niddeċidejna fuq li ma speċi komplejna dak il-kulur. Li jattara. Bħala armar, ovvjament daw kienu jintramaw fi żmienhom, inti kif? Kollu standard fija, m'għandi xejn armar u kamxaft u affarijiet hekk, u Webers tagħha, Fortis ġifieri, m'hemm xejn. Ir-rimmijiet u l-bumpers, jew n-nuqqas ta' bump. Rimmijiet huma replika tal-GTAs u t-tajers ukoll ġifieri, dawk kienu jużawhom dak iż-żmien. U l-bumper jina qatt ma kelli Alfa bil-bumper, speċi l-ewwel ma nagħmel kif nixtri Alfa naħala u nitfa' fuq ir-raff.
Fuq il-raps miċċa. Mhux qatt lilaq bl-ingravata. Meta tiġi biex tirrestawra karozza li kif għadna qed ftit ilu 50 sena. Fejn jitħlu parts u biex ikollok moħħok mistrieħ li kollox huwa oriġinali u propju. X'referenzi għamilt? L-ewwel ħaġa tagħmel ħafna kidba x'tixtieq tibda, x'tixtieq tirrestawra u tagħmel lista, ġifieri listi sħaħ ta' affarijiet. Mbagħad jien tibda tissorsjom. Jiena ma qatx nixtri mal l-istess bniedem, xtrajt ħafna postijiet anke pajjiżi differenti, mill-Amerika, mill-Ingilterra, mill-Italja. Spanja, ġifieri postijiet ħafna użajt. Dejjem nara li mill-aħjar u jekk jista' jkun oriġinali iktar aħjar, imma mhux dejjem irnexxielek allura jkollok taqa' fuq reproduction iċertu. Strajtlek fil-garax Manuel qesu Bibbio x'għandaqshekk. Dak x'kien? Dak l-ħares ma kienxu, dak il-Manuel tal-parts kollha tal-karozza u waqt li jkollok xi ħaġa f'idek li mhux kollha jkunu familjari fil-bidu. Għax ikunu moħbijin ximkien, bieħ tibda t-identifika fejn iridu jiġu, għaliex u kollox. Ġifieri fl-aħħar ta' fomblament l-affarijiet tiġi, ma fil-bidu użajtu ħafna iktar. Kellek sorpriża waħda fih dak il-ktieb, vera? Part minnhom partikolari. Part minnhom li mhix mekkanika, ġifieri qiegħda fil-ġiġi ta' wara. Magħmula fil-funderija tal-Ferrari. Ġifieri l-uniku part magħmula karozza kollha, eżatt. Darba tlestiet il-karozza fis-sewqan. Kif? Xej, ila tliet snin lesta issa u qatt ma kelli issue ta' xejn, ġifieri daw karozzi magni bulletproof u għandi quddiem suspension bushes u affarijiet kollox tista' tgħid ġdid u jiena speċi noħroġa il-ħadd tuwek mhux ħanoqgħod. M'għandix problemi ta' xejn u ġifieri. Bist gawdija l-inqas xejn. Ija nagħmel, gawdija meta jkun temp sabiħ speċjalment inħobb noħroġ dawra biha. Mhux li nħallija ġewwa biss, però ma naħroġix jekk ikun dubju fit-temp jew xi ħaġa jekk jew xi ħaġa li tista'. Hemm ċans ta' xi taġi. Irridu ngħidu li r-restawr minn taħt huwa eżattament l-istess. Il-problema eżattament mhux għax ixxarrab il-bodi minn fuq, għax dak ma rajt imsħu. Imma tajerzi tajru lek fil-qiegħ dak problema kbira biex tnaddafa u mhux worth għax dwar dak ix-xogħol kollu. Mhux worth li tħallija bit-tajm taħtu li l-mam tajjar u hekk. Mario l-ewwel nirringrazzjak tad-disponibilità bla dubju t-telespettaturi tax u jaraw din il-karozza bir-restawr verament sabiħ li sar fuqha, jien ġej delegat biex nagħmellek offerta. Intuk il-Ġulja l-ġdida u t-tingħadix taħseb. Thank you, but no thank you. Ma kellix dubju li dik kienet ħadkun ir-risposta. L-aħħar ned biex nikkonkludu. Proġetti futuri hemm xi ħaġa? Proġetti futuri m'għandix, imma ovvjament kuj kollha nagħmel xi ħaġa oħra mhux għalfoħra tispiċċa. Ma kellix dubju laqas. Mario, grazzi ħafna.